Għatta lokalitajiet madwar Malta u Għawdex ser igawdu minn total ta' 1.2 miljon euro minn fondi Norveġiżi li se jintużaw għal diversi proġetti minn konsilli lokali. Kull proġett jista' jgawdi minn minimu ta' 25,000 euro u massimu ta' 100,000 euro. Il-proġetti mażula fl-ewwel skema kienu dawk sottomessi minn 4 kunsilli lokali ta' Ħaltarxien, tal-Furjana, ta' Taxbix u ta' Santa Venera. Dawn bejniethom ingħataw aktar minn 435,000 euro. Fit-tieni sejħan tażlu 6 kunsilli lokali ta' Ħaltarxien, ta' Raħal Ġdid, tal-Marsa, tal-Birgu, ta' Tasliema u tal-Isla. Dawn se jkunu qed jieħdu bejniethom aktar minn 568,000 euro. Waqt il-ftuħ tat-tieni sessjoni ta' taħriġ immirat għal dawk il-kunsilli lokali f'lokalitajiet li huma meqjusa bħala urbani, is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elisin Zerafa Civelli ħabbret li dan il-programm huwa ffinanzjat mill-Small Grant Scheme mill-programm imsejjaħ Fondi Norveġiżi li l-għan prinċipali tiegħu huwa li jindirizza l-inugwaljanza u l-isfidi relatati mal-qagħda soċjo-ekonomika fil-lokalitajiet. Zerafa Civelli saħqet li dan il-programm għandu jitqies bħala għodda importanti li tgħin il-kunsilli lokali urbani biex iwettqu proġetti u inizjattivi li jkunu fil-qafas tal-pjan strateġiku għall-ambjent u l-iżvilupp. Dawn il-proġetti jgħinu sabiex titjieb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti kif ukoll biex jittieħdu aktar inizjattivi sostenibbli li jgħinu lil dawk l-iktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Il-Kunsilli Lokali Urbani qed jingħataw l-opportunità li jwettqu diversi proġetti li jindirizzaw sfidi bħal riġenerazzjoni fiżika, ekonomika u soċjali fl-irħula u l-ibliet f'pajjiżna. Dan il-programm ta' taħriġ jinkludi manwal ta' proċeduri għall-implementazzjoni tal-proġetti li huwa mmirat sabiex il-project leaders ikollhom aktar għarfien amministrattiv biex iwettqu l-proġetti magħżula b'mod aħjar u aktar sodisfaċenti. Il-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli saħqet fuq l-importanza ta' dawn il-proġetti fih dan il-kunsilli lokali f'pajjiżna. Ħeġġeġ lill-kunsilli lokali kollha sabiex jaħtfu opportunitajiet bħal dawn sabiex ikomplu jressqu l-qudiem il-lokalitajiet tagħna sabiex ir-residenti tagħhom ikomplu jgħixu ħajja aħjar.